jew xi takeaway. Why maċi? Joe, bilħa. Inċert li għamil ċaħġa fuq life insurance, Ma, issa l-limit. Ha, int kollu sewa mek, għax teħġ kem jini kut. Għalija, Ha, int kollu sewa mek, għax jen vera ninsab inkwetata. Binti, tismani. Ismani, li sanajdek forsi minn tista' tifhimni mal-ewwel. Però tajjeb li tkun taf li qasamula għamel l-aħjar għażla u dan biex ikollna futur aħjar. L-ewwel int. Forsi kien hemm ma qabilx ma' Iva l-Europov u minn ma qabilx ma' Litinin Jack Partnership. Imma dawn għalmuna nemnu, naħdmu u nirnexxu dejjem fisem il-paċi u l-progress. Tlajta u fuq bħala volontir ta' jew bxejn, jew xejn. Għax sibt li flimkien kollox possibbli. Il-ġlieda tagħna kontra dil-kometa spiċċat jisa photo finish. Sibt li sar naħdmu u nirnexxu. Inkunu ġenerazzjoni rebbieħa. Imma issa daqshekk. Minn hawn nibatilkom bewsa mhux waħda, mhux tnejn, mhux tlieta, mhux erba' imma ħamsa. Mojra, dan ifisser aktar xogħol għalik. Xogħol, ġustizzja u libertà. Joe, ma nafx kif jien it-tifla l-kelba u l-asfur li nixtiequ li nerġgħu nkunu familja. Ma nafx kif se nagħmlu il-milied, is-sena l-ġdida San Valentino, l-Karnival Light, jum il-ħelsin l-Indipendenza Santa Maria, Joe. Il-birthday ta' ċin, Joe, kif se ngħaddi mingħajrek, Joe tiegħi, kif se ngħaddi? Joe tiegħi. Xalqaw Joe tiegħi. Mojra! Jina nħobbok ħafna. Lila kut tifla. Marilena, nixtieqek tiskużani ma' Ruby. Kumplament tal-ekwipaġġ assedju 3. Grazzi guys tal-li konna kapaċi nuru lil kulħadd li aħna l-Maltin u l-Awċin tal-li ma staffaħna. Grazzi s-sulċa li qasamula. Daqsa minn ċal. Emment fina. Il-kol. Grazzi. Naf kif se nisplodi l-bomba. Mux għanħalli dak il-xmalak il-ġew jieħu l-groja kollha. Ruby, staħti għal-van. Tlaqt. Jena ġej. Din kien jenqas. Top ma għodx bit! Ġejjin, sejrin, taġedu! Pa, għalfejn, pa. Joe, inħossni gburi bik. U nixtieq kontem minn flokok. U mela mhux hekk kieku bil-paroli kollox tajt.